Sinjuri, nselmilkom u grazzi tal-li naqattu miegħi u t-tim ta' qribna, aħna bħal dejjem nżammuka maġġornati x'qiegħed iseħħ madwarna minn jum għal jum dejjem b'doża politika. Llum se nkun qegħdin niddedikaw ftit minuti fejn nitkellmu dwar is-settur tal-proprjetà ġewwa pajjiżna. Iżda ħankun iktar speċifiku, l-akkomodazzjoni affordabbli. Il-fondazzjoni għall-akkomodazzjoni affordabbli jista' jkun li jkun hemm koppja jew inkella first time buyers li qed jażlu li jixtiequ jixtru l-proprjetà tagħhom iżda minħabba li dħul tagħhom mhuwiex baxx biżżejjed biex ikunu eligibbli għal housing ġewwa pajjiżna, xorta waħda jistgħu jkunu eligibbli mbagħad għal proprjetà li meta wieħed jikkonsidra l-prezz tagħha fis-suq dawn l-istess individwi minħabba l-qlieħ tagħhom xorta waħda ma jwaslux jew inkella ma jifilħux li jixtru l-istess proprjetajiet fis-suq. Hemmhekk fejn tidħol din l-istess fondazzjoni għall-akkomodazzjoni affordabbli illi għadha kemm nediet numru ta' proġetti infrastrutturali illi minn hawn u ftit żmien ieħor ikunu jistgħu jitgawdew minn dawn l-istess individwi li qed nagħmel referenza għalihom. Ħanħalli f'idejn Nowli għandu ħafna iktar informazzjoni dwar dawn l-istess proġetti. Insegwu flimkien. Il-Parlament Malti uffiċjalment approva trasferiment ta' art pubblika lill-Fondazzjoni għall-Akkomodazzjoni Affordabbli għall-iżvilupp ta' proġetti ġodda ta' akkomodazzjoni bi prezzijiet aktar affordabbli. Dawn huma proġetti ta' akkomodazzjoni li se jkunu mirati lejn dawk li jaqilgħu paga medja jew baxxa u allura jaqilgħu biżżejjed biex ma jkunux eliġibbli għall-akkomodazzjoni soċjali iżda xorta waħda isibuha diffiċli jixtru residenza bil-prezzijiet tas-suq. L-iżviluppi se jsiru f'erba' lokalitajiet ewlenin f'Malta li huma f'San Ġwan, f'Ħal Kirkop, fil-Fgura u f'Marsa Skala. Meta jitlestew x-xogħlijiet, il-postijiet se jinbiegħu bi prezzijiet li jkunu inqas minn dawk fis-suq. L-ewwel business soċjali li qed jikseb titlu b'saħħtu fuq numru ta' artijiet li saħna bħala fondazzjoni irridu nsalfu f'numru sabiħ ta' djar affordabbli disponibbli għal familji ħaddiema bidħul medju. Da żgur li ma kienx ikun possibbli mingħajr negozjati ferm pożittivi mal-awtorità ta' djar mal-Ministeru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli li filwaqt li jifhmu l-isfidi differenti f'setturi differenti tas-soċjetà Maltija jaqsmu magħna din ir-rieda li jissaħħaħ l-istok ta' djar affordabbli u li dan l-istok jissaħħaħ mod li jkun finanzjarjament u soċjalment sostenibbli. L-ewlieni hu li dawk li ma jistgħux jisselfu biżżejjed biex ikollhom il-proprjetà tagħhom ikollhom opportunità jixtru u mhux obbligati jispiċċaw jgħixu ma' xi ħadd jew inkella iħallsu l-kera. Grazzi lilek Nowli, aħna kif nagħmlu dejjem nippruvaw nżammukom aġġornati b'dak kollu li qed jiġri madwarna u dejjem nippruvaw ukoll naqbdu suġġetti, topics varji sabiex intom tkunu tistgħu żommu lilkom infuskom l-ewwel nett aġġornati iżda fuq kollox ukoll marfa u tkunu tistgħu tagħżlu li tmexxu l-istess messaġġ u kellha anke dan l-istess sarfien li nkunu qed inwasslu lilkom lil rabatkom jew kellha individwi li tħossu li l-istess suġġett li nkunu għadna kemm ikkomunikajna magħkom tkunu tistgħu tikkomunikaw ma' ħadd ieħor li forsi jissewqtu b'mod dirett. Sinjuri, nfakkarkom jekk tliftu xi programm jew ieħor qribna fuq Facebook issibu dawn l-istess filmati li ntellgħu minn jum għal jum. Għalissa ningrazzjakom u grazzi tal-li kontu magħna.